Il-park tal-familja f'Benajsa f'Birzebbuġa se jkun qed jikber b'7,000 metru kwadru oħra wara l-Awtorità tal-Ippjanar approvat applikazzjoni tal-Aġenzija Project Green. Dan ifisser li l-post ta' rekreazzjoni fin-nofsinhar ta' Malta se joffri total ta' 27,000 metru kwadru li se jkunu jistgħu jitgawdhom il-familji tal-Akwati u l-bqija tal-pajjiż. Il-park fetaħ il-bibien tiegħu f'Marzu sena l-oħra u issa il-proġett ta' espansjoni jinkludi it-tħawil tal-fuq minn 140 siġra oħra, pavimentar speċifiku li jistabilizza il-ħamrija u bekk jipprovdi passaġġ aċċessibbli waqt li jżomm l-elementi naturali tal-art. Dan fil-waqt li se jiġu installati wkoll faċilitajiet ta' rekreazzjoni bħal slides u faċilitajiet inklusivi b'materjali sostenibbli. Waqt li laqgħet l-approvazzjoni ta' din l-applikazzjoni il-Ministru responsabbli mill-Ambjent Mirjam Dalli sostniet li dawn l-ispazji qed joffru kwalità ta' ħajja aħjar għan-nies waqt li jsebħu l-lokkalitajiet. Intqal li dak li xi darba kellu jkun estensjoni għal proġett industrijali biex jiġu ipparkjati il-containers minflok qed jagħti l-residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta posti ieħor ta' rekreazzjoni. Min-naħa tiegħu il-kap eżekuttiv ta' Project Green Joseph Kuxkieri tenna l-impenn tal-Aġenzija u li tkompli bit-twettiq ta' xieren ta' proġetti tħaddir urban li bħalissa għaddej xogħol fuqhom.